Il-ħamis filgħodu mal-1500 bidwi sabu l-bibien tal-Pitkalija magħluqin. Il-Pitkala ħadu din l-azzjoni wara li l-Gvern baqa' ma żiedx l-ammont tal-commissions minkejja li kien ilu jwedhom dan 6 snin. Iżda skont l-assistent parlamentari Filip Mifsud li dalgħodu kien jagħti il-Pitkalija fl-assenza tal-Ministru George Pulicino li jinsab imsiefer, il-Gvern ma żiedx dawn il-commissions tort tal-Pitkala stess. Jien qed ngħidlek illi it-talbiet illi kulħadd jagħmel, inkluż il-Pitkala, jridu jkunu ġustifikati. Jekk jibdew jiġġustifikaw, wieħed jikkonsidraw qabel ma sallum għadhom ma ġustifikawhom. Il-Pitkala jsostnu verżjoni differenti u filwaqt li jgħidu li jiddispjaċihom li l-azzjoni tagħhom switta telf għall-bdiewa, jgħidu li l-Gvern qed iġib l-iskużi. Minn dak li jidħol fil-Pitkalija għal dak li joħroġ il-Gvern jista' faċilment ikun jaf x'inhuma l-introjtu ta' dawn in-nies. Issa li jolew l-ispejjeż naħseb jafu kulħadd. U qed jitlobna l-affarijiet. Aħna lesti disposti li intu għomlu. Dr. Gatt li jirrappreżenta 16 il-Pitkala jgħid li l-Gvern irid li jiddeċiedi fuq it-tmexxija tal-Pitkalija u l-għoti tal-commissions f'daqqa meta skont il-Pitkala dawn għandhom ikunu żewġ deċiżjonijiet indipendenti. B'Filip Mifsud ikompli attakka lil Pitkala. Fl-aħħar mill-aħħar hija r-riforma illi l-Pitkala fl-aħħar mill-aħħar mhijiex toġobhom daqstant. Iżda John Gawci, il-President tal-Koperattiva tal-Bdiewa, jgħid li r-responsabilità mhijiex tal-Pitkala. Aħna m'għandna xejn kontra Pitkala. L-assistent parlamentari Filip Mifsud isostni li b'din l-azzjoni sażetra l-bdiewa marru minn fuq. Jiena kelli bdiewa li kummentaw miegħi illi marru daqstan tajjeb jew aħjar illum. L-atmosfera fil-Pitkalija dalgħodu kienet waħda ta' konfużjoni, hekk kif il-bdiewa dew jilmentaw li dak kollu li ħadmu għalih fl-għeliq tagħhom tul dawn l-aħħar jumejn safa fix-xejn. Għamilna jumejn naħdmu f'Ġorraba biex għamilna dan il-biegħa u niġu u ma nsibux fejn nimbewha. Telf għalija ġietu. Kemm kont ilek li qomtek biex tipprepara kollox imbagħad? Bil-5. Kien qed iġib li 8 euros. Issa llum l-iktar li qed niġbor tiegħu 2 u 3. Ta' li ħadd ma jirrispettana. Tax-xogħol kieku tkunu tafu x-xogħol li aħna nagħmlu. Ma tbijawx ħadd narmuh. Forsi metallira, moldejn, il-mitli ta' fawdu bqajjemaw. Xogħolok ma bijawx għarrimi. Il-Gvern irid imexxi min imexxi jrid jieħu responsabilità ta' dan l-affarijiet, allura l-bidwi jaħdem u jaqla fuq rasu dejjem. Forsi l-unika aspett pożittiv ta' din il-kwistjoni illi kien hemm min iddeċieda li ma jarmix il-frott u l-ħaxix. Għad-dor tal-Providenza għal-fewl. Ħafna.